Mart il-Prim Ministru u l-President ta' Special Olympics Malta, Dr. Lidja Bela, ħabbret is-sitt dixxiplini sportivi li se jikkompetu fihom kważi 1000 atleta minn aktar minn 25 pajjiż fl-Special Olympics. Dawn il-lob se jsiru f'Malta f'nofs Mejju li ġej. Mart il-Prim Ministru ltaqgħet mal-coaches tal-atleti Maltin 200 jum biss il-bogħod mindu jibdew il-lob fih dan din il-kompetizzjoni. Fil-fatt Dr. Lidja Bela ħabbret li s-sitt dixxiplini huma l-futbol, l-atletika, boċċe, temping bowling, table tennis u l-awm. Dr. Bela qalet ukoll it-taħriġ li qed joffru l-coaches tal-atleti Maltin u mfassal professjonalment skont il-karatteristiċi ta' kull individwu u jawgura tajjeb biex l-atleti mhux biss jieħdu gost fil-lob iżda anke jkunu fost l-aqwa. Il-coaches ta' Special Olympics jaħdmu fuq programmi speċjalizzati għal kull individwu fejn b'dik il-ħidma tagħhom joħorġu l-abbiltajiet kollha tal-atleti tagħna. Dan ix-xogħol tal-coaches flimkien mal-atleti u flimkien mal-organizzazzjoni kollha ta' Special Olympics twasal għal riżultati sbieħ fejn naraw l-abbiltajiet ta' kull persuna. Anna Kalleja, direttur nazzjonali ta' Special Olympics Malta, stiednet lil coaches kwalifikati u volontira biex jissieħbu fil-vjaġġ lejn il-lob f'Malta u jkunu ta' benefiċċju għal persuni b'diżabilità biex dawn jarfu u jifukaw fuq l-abbiltajiet tagħhom. Bħalissa coaches kważi rroddu mal-40 coach, etajiet differenti, ġifieri, etajiet varji, minnu żgħir, minnu kbir, min għandu esperjenzi f'ċertu oqsma, u qed iħarġu il-fuq minn 600 atleta bħalissa. Il-chairperson tal-Kumitat Organizzattiv tal-Lob ta' Mejju f'Malta, Oliver Xikluna, ingrazza lil coaches u qal li tħejjiet mexxin b'ritmu tajjeb ħafna biex il-lob ikun mument ta' għaqda u ċelebrazzjoni ta' inklużjoni. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli u s-Segretarju Parlamentari għall-Isport u l-Għaqdiet Volontarji Clifton Grima kienu preżenti għall-attività.